Il-proġett li qed isir b'investiment ta' kważi 7 miljun euro qed juża t-teknoloġija ta' microtunneling li hija pjuttost ġdida għal pajjiż. Din it-teknoloġija hija partikolarment effettiva għax tippermetti li x-xogħol isir taħt l-art mingħajr ma jfixkel wisq dak li jkun għaddej fuq il-wiċċ ta' triq. Il-mejn hija għaddej minn triq San Pawl, minn triq residenzjali u arterjali wkoll fejn għaddu ħafna traffiku u hemm nies jgħixu hemmhekk. Allura issa ħankunu qed għaddejjin minn ġolli liqi fejn mhux ħankunu qed nagħmlu disturbazzjoni lil ħadd. Dan il-proġett għandu lan li jmexxi dranaġġ mill-qalba tal-lokalità għat trattament fl-impjant tax-xemxija u eventwalment saċ-ċirkewwa. L-inġiniera Greta Zammit Muma mill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma tispjega li minkejja li se jgħaddu minn taħt l-eliqi il-proġett qed juża s-sistema tax-xaftijiet. Qed nużaw it-teknoloġija tal-microtunneling, din it-teknoloġija ma taffettwax il-wiċċ tat-triq jew fuq tista' tkun għaddej minn fuq qas tkun taf li hemm ix-xogħol għaddej taħtek. Bażikament nużaw sistema ta' xaftijiet, f'dan il-proġett għandna total ta' 4 xaftijiet, qegħdin ħdej wieħed minnhom dalgħodu. U minn hemmhekk minn xaft ħadd inżel magna li timbotta l-ewwel ittaqqab taħt l-art u mbagħad timbotta daw il-pajpiet li qed naraw warajna sakemm naslu fix-xaft ta' wara. Tispjega li kull xaft jispiċċa jingħaqad flimkien biex xaftijiet enormi jkunu f'4 postijiet fis-sit fejn konna lejn wied Bufula fix-Xemxija, ieħor viċin il-bypass ta' San Pawl il-Baħar u ieħor fit-tarf tal-lokalità qabel tibda triq għal Burmarrat. La darba xogħol ikun lest l-art fejn qed jitħaffru x-xaftijiet titreġġa għall-istat oriġinali tagħha. Din it-teknoloġija tal-microtunneling mhux biss qed tiffaċilita xogħlijiet f'żoni residenzjali bi ftit inkonvenjent iżda se tintuża wkoll f'proġetti ieħor maġġuri fl-inħawi ta' triq Diċembru 13 fil-Marsa. Dan l-investiment huwa parti minn strateġija fuq perjodu twil bilan li jkompli jimmodernizza l-infrastruttura ewlenija tal-pajjiż filwaqt li tinżamm il-kwalità tal-ħajja għar-residenti.